Nilqawkom għal din it-tieni session tal-Ripples the Holy Week. Din is-session ħadd tkun ma' Father Martin Ċilja MSSP li huwa qed imexxi bħalissa l-oratorju f'Kirkirkara. Grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna, Father Martin. Nibdew b'mument ta' talb fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Hekk Mulej Ġesu npoġġu quddiemek dal-ħin li għandna flimkien. Nirringrazzjawk ta' dan dak li ħatkun qed toffrilna llum permezz ta' Father Martin imma anke permezz ta' diskussjoni li ħajkollna. Nitolbuk Mulej li fil-qalb tagħna tqajjem għaġġ għal-liturġija ta' dan iż-żmien li dis-sena mhux ħankunu nistgħu nerġgħu ngħixuh. Ġesu bat l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex jiftħilna moħħna u qalbna biex verament nintelqu f'dan il-perjodu f'idejk u nużawh bħala żmien ta' discerniment biex nifhmu dak li inti tixtieq minna bħala Knisja. Marjom bil-Knisja nitolbuk żammilna jdejna u wassalna anti lejn Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Tropalina timbi, issa ssir Santa Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Grazzi kulħadd li naqadtu magħna rġajtu għal din it-tieni session. Father Martin ħajkun qed jaqsam magħna dwar il-liturġija tal-ħadd il-Palm, ħamis ix-Xirka, ġimgħa kbira u Sibt il-Għid. Father Martin fidejk. Nselmilkom l-ewwel nett u grazzi anke ta' din l-opportunità li naqsam magħkom xi ħaġa li hija ħafna l-qalbi għax hija l-liturġija tal-ġimgħa mqazza li hija fis-sens liturġiku hija l-iktar liturġija importanti. Ovvja daqsxejn bi frustrazzjoni għax ħankun nitkellem fuq xi ħaġa jisna għandna kaxxa ċokolata li ħanejdu isma' din kemm tajba u kemm imma mhux ħankunu nistgħu ħafna minnha immissuha. Għax ovvja xi ħaġa punt importanti ħafna fejn tidħol liturġija hija li l-liturġija trid tkun vissuta. Liturġija mhijiex teatrin, liturġija ġifieri problema kbira li għandna bħalissa hija ħafna liturġija fuq il-midja soċjali. Ġifieri għal min jgħix il-liturġija jaf li din hija diffiċli ħafna għax il-liturġija vera hija azzjoni, hija mixja, hija punt ta' tluq biex iwaslek x'imkien ieħor. Prattikament il-qaddisin tal-Knisja primittiva kienu jsejħu l-body language of the church, fis-sens hija l-azzjoni tal-lingwaġġ partikolari li twassal in-nies biex jidħlu f'misteru. Ġifieri il-liturġija l-iskop tagħha hija li l-bniedem mhuwiex moħħ biss, imma l-bniedem huwa ġisem ukoll u allura biex jidħol ġo dan il-misteru kbir tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu għandu bżonn li juża simboli, għandu bżonn li juża il-kant, għandu bżonn li juża s-sensi biex nidħlu f'xi ħaġa li hija ikbar minnha. U żbuħija tal-liturġija li ma jivvintaħħix xi ħadd, imma l-liturġija żbuħija tagħha hija li waqt li komunità nisranija tkun fejn tkun qed tiċċelebra dan il-misteru taf li hemm komunitajiet oħra fid-dinja kollha li qed jiċċelebraw l-istess misteru, il-misteru tal-mewt, il-qawmien u l-ħajja ta' Ġesu. Għax dak li tiċċelebra u dak li tipprova tħabbar il-liturġija huwa dejjem Ġesu. Għalina l-liturġija hija dejjem il-Mulej Ġesu, speċjalment fil-qalba tal-misteru tiegħu, ġifieri il-misteru tal-Għid u tridu Paskwali għandu jkun il-sors u il-lejm tal-ħajja nisranija kollha, ġifieri jekk għandna gruppi, jekk għandna il-post minn fejn għandna nixorbu. U s-sors fejn għandna noħduhom, ġifieri l-mixja kollha ta' gruppi eċetera, għandha tkun dan il-misteru tal-Għid. Ġifieri naħseb jiena din għandha importanza kbira. Ovvja m'għandniex il-ħin ftit ħin biex nidħlu fuq il-liturġija as-saġġ, għax inkella nintilfu. Imma jiena nifhem ħafna u qed ngħidha minn issa li ħafna drabi bejda li ħanejt jiena u bejn realtà vissuta fil-parroċċju u fil-knejjes tagħna hemm baħar jaqsam.
Għax ħafna drabi jiena ħan nipprova nagħti esperjenza li mhix mill-moħħ għax din jien ngħixha ħafna hawnhekk. Ħanuri ħafna immaġni għax liturġija mhijiex kliem, ħan nipprova nuża l-immaġni, skużawni qed nużaw ħafna mill-immaġni tagħna għax m'għandix immaġni oħra, mhux għax hija imma ħafna mill-immaġni huma tagħna ta' dal-post mhux stajt nuża immaġni oħra ma biex nagħmluhom kollha wara xulxin ġa kienet battikata kbira. U jiena waqt li ħan nikkummenta l-liturġija ħan nitfgħu wkoll bl-ispiritwalità li wieħed għandu jgħix. Ovvja, il-qaddisin tal-Knisja tal-bidu kienu jifhmu li liturġija għandha bżonn spjegazzjoni. Inkella tiġi qisu film mingħajr sound. Jekk bħalissa nitfis-sound jiena tippruvaw tagħmlu lip reading imma huwa diffiċli ħafna biex niftijem jekk mhux qed nismgħu. Il-liturġija bħalma l-kelma ta' Alla għandha bżonn spjegazzjoni, għandha bżonn il-lezzju divina u l-grazzja ta' Alla wara l-Konċilju qabad ħafna l-ispjegazzjoni tal-kelma ta' Alla. Illum ftit ħafna nies li huma nsara jinterpretaw il-kelma ta' Alla b'mod fundamentalista għax nagħmlu spjegazzjoni tal-kuntest storiku ta' dak li tgħid l-awtur. Dak li jiġri għall-kelma ta' Alla irid jiġri għall-liturġija u sfortunatament din il-parti ma tantx saret fil-Knisja, ħafna nies, speċjalment żgħażagħ fil-kuntest tagħna, imorru għall-liturġija mingħajr ma qed jifhmu dak li qed jiġri, ġifieri speċjalment meta tkun spettaklu li qed tiġri qudiemhom. Jien ħa nipprova kif qed ħa nippruvaw nimxu kronoloġikament, ħa nibdew minn ħadd il-palma għax din il-ġimgħa hija ġimgħa waħda l-Knisja, il-ġimgħa l-kbira mhijiex Friday imma l-ġimgħa kollha. M'għandix kien biex nidħol f'kull ġurnata, imma ħa nippruvaw nidħlu fil-bidu ta' dil-mixja li tibda minn ħadd il-palm u twassal f'ħadd il-għid. Tarawni? Ħankun ċert li qed Iva qed naraw presentation ta'. Tajjeb, mela jiena ħankun nispjega ftit waqt li ħanaraw ftit immaġni. Il-kelma liturġija min natura tagħha mill-Grieg hija the people's work. Ġifieri aħna ma jistax ikollna liturġija mingħajr partiċipazzjoni. Ġifieri meta qed nitkellmu fuq liturġija qed nitkellmu fuq partiċipazzjoni. Ġifieri waħda mill-elementi importanti tal-liturġija hija l-partiċipazzjoni ta' dawk kollha li huma involuti. Liturġija mhix ta' saċerdoti jew ta' min qed imexxi fuq l-artal, ġifieri l-liturġija titlob partiċipazzjoni spiritwali, fiżika minn dawk kollha li qegħdin preżenti. Meta nitkellmu fuq liturġija hija kwotazzjoni, hija l-epifanija più vera e autentica della Chiesa. Niente manifesta il mistero profondo della Chiesa quando l'assemblea, l'ecclesia, radunata da Dio davanti a sé. Din ħafna drabi aħna ntilfuha għax il-liturġija fiha nfisha turi fejn tkun taf il-polz ta' komunità li temmen ħafna drabi mur waqt il-liturġija tagħhom. Jiena kont formator ħafna żmien u meta kont nistudja l-formazzjoni Ruma ċenċini kien jgħidilna biex tkun taf seminarju jew ħajja reliġjuża jew kunvent mur magħhom waqt il-liturġija tagħhom. U mal-ewwel ikollok it-temperatura ta' dik il-komunità. U naħseb jiena hija kriterju validu ħafna. And so Bianchi being initiated in faith does not only imply teaching dogma, but must include all the senses until the very identity of Christ is formed in the believer. Jien fuq dan qed nitkellem fuq liturġija, mhux qed nitkellmu fuq ċerimonji. Kristu kellu allerġija għaċ-ċerimonji, qed nitkellmu fuq nies li qed jiġu inizjati fil-fidi u allura waqt il-liturġija issir the faith of the Christians and the place where they celebrate are intertwined. Because the way we celebrate affects the way we perceive God, and the way we perceive God affects the way we see ourselves and each other. Aħna l-mod kif niċċelebraw bħala nsara jaffettwa ħafna il-mod kif naħsbu fuq Alla.
Ġifieri jekk ħajkonna knisja b'ġilandra u bartal kollu xema u t-tabernaklu qiegħed moħbix imkien, dik qed titfa' perspettiva fuq Alla, mod fuq Alla li huwa ħafna iktar qawwi minn ħafna kliem li ngħidu għax qed titfa' distanza partikulari. U għalina din naħseb hija importanti. The aim of the liturgy is not the sacramentalization of an individual, but the sanctification of the whole body of the church. The aim of the liturgy is to proclaim the whole mystery of Christ, to give Christ Holy Spirit that transforms the hearts of the believers, so that they can live the same life that he lived. Il-misteru tal-liturġija mhijiex rit maġiku, abrakatabra, imma ċelebrazzjoni biex aħna nidħlu f'dan il-misteru. Non è possibile appartenere alla Chiesa senza celebrare, ma è possibile celebrare senza appartenere alla Chiesa. What we see being realized during the liturgy in a physical way should be realized also in your soul. What is achieved in a sacramental way should also be realized in your body. You are the church of God, and your heart should be the realtor of His presence. Mela nitkellmu fuq il-Holy Week li hija tant ċentrali għall-misteru tal-ħajja nisranija. Għax the Christian community takes its life from the celebration of the Holy Week. Din hija xi ħaġa li l-importanza tagħha għalina hija kapitali. Jekk irridu nagħmlu riforma jew irridu nirrenovaw komunità li temmen, l-ewwel ħaġa li npoġġu hija din il-kalamita fin-nofs. Din hija kalamita. Is-sena liturġika kollha tinġabar ma' din il-kalamita. Bħalma l-misteru ta' Ġesu Kristu jinġabar kollu mal-misteru tal-għotja tiegħu fuq is-salib. Ġifieri din hija xi ħaġa importanti ħafna li din u l-problema kbira li għandna li ħafna drabi minflok ħajna lin-nies jitlu fil-misteru, spiċċajna nagħmlu drammatizzazzjoni u allura u statwi u proċissjonijiet li ħafna drabi qishom qed tara film mingħajr ma għandek is-sound li huwa sinkronizzat. Għax ħafna drabi nispiċċaw nagħmlu u dik ma tgħin xejn ħafna drabi jekk aħna nagħmlu pageants mill-liturġija. Iċ-ċentralità tal-liturġija mhijiex xi ħaġa ta' pageant, imma huwa misteru, allura kull sinjal li ħanużaw irid jindika xi ħaġa dejjem iktar profonda. Dik hija xi introduzzjoni fuq il-liturġija tngħidha biex dak li qed ngħid inkun qed niftehmu għax inkella ma nifhmux. Tibda ċ-ċelebrazzjoni b'ħatt il-palm. Li għalina il-palm għandu sinifikat qawwi, ġifieri n-nisrani f'idejh għandu żewġ realtajiet. Għandu l-palm u għandu ż-żebbuġ. Ġifieri il-palma fl-antikità kienet tfisser dejjem ir-rebħa, allura n-nisrani ħajjidħol għal din il-ġimgħa qaddisa bir-rebħa f'idejh u ż-żebbuġ kien dejjem sinjal tal-paċi. Speċjalment il-paċi li ħajġib il-Messija, il-kelma Messija fisser midluk bħal kelma Kristu. Allura n-nisrani li fidejh irid ikollu il-palma u ż-żebbuġa u dawn kellhom importanza kbira. Instab li fl-antikità meta n-nisrani kien imut u jindifen kienu jitfnuhom bil-libsa l-bajda tal-mamudija u normalment bil-palma fidejhom. Minn hemmhekk ġiet il-palma tal-martri. Fil-bidu ma kienx tal-martri biss, imma kienet ta' dawk kollha li għax daħlu fil-misteru tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu fil-mamudija u kif ħanaraw hemm rabta kbira bejn il-mamudija u dan il-misteru tantu hekk li l-Knisja normalment tiċċelebra il-mamudija fil-lejl tal-Eid u fl-antikità kien l-unika ġurnata li fiha kienet tiġi ċċelebrata l-mamudija li n-nisrani kienet taddih minn dan il-passaġġ ta' mewt tal-ħajja biex ma l-ewwel wieħed jinduna li qed niċċelebraw mhux il-memorja ta' xi ħaġa fil-passat, ma r-realtà vera vissuta li n-nisrani jrid jgħix ta' kull sena. Il-misteru tal-ġimgħa l-kbir, tal-ġimgħa mqazza, għan-nisrani tkun charger li qisu jiċċarġjah għas-sena kollha. Fl-ikonografija normalment dejjem hemm dawn iż-żewġ realtajiet min hu miexi wara Kristu u min qiegħed jibblokkalu triq.
U Kristu it-tron tiegħu, it-tron vera huwa l-ħmar, kważi bħalma twieled mal-annimali jidħol għal din iċ-ċelebrazzjoni propju f'din ir-realtà. Kif tibda l-liturġija taħt il-palm? Tibda purċissjoni. Tibda purċissjoni bis-salib. Din hija importanti ħafna, ġifieri meta nibdew bil-purċissjoni. Jiġifieri l-purċissjoni tfisser mixja. Aħna l-purċissjonijiet kollha li nagħmlu huma purċissjonijiet normalment devozzjonali. Imma l-purċissjoni taħt il-palm hija purċissjoni liturġika. Liturġika l-ewwel netta hemm sens ta' poplu miġbur. Ġifieri qed nuri ftit immaġini għax hija xi ħaġa vera sabiħa, inti għandek poplu li huwa miġbur f'post barra mill-Knisja. Bħalma Ġesu beda l-mixja tiegħu għal Ġerusalemm minn faċċata tat-Tempju u għamel dik il-mixja minn ġieni mar Ġerusalemm jaf li hemm niżla kbira qawwija biex daħal fin-naħa tal-ġnien tal-Ġetsemani u baqa' tila u jidħol għat-Tempju b'dak il-mod, in-nistenni l-istess jibda liturġija bl-aħmar, il-kulur tal-mħabba, hija l-imħabba li jienet lil mulejjati ħajtu. Fi-sens hemm kwotazzjoni vera sabiħa li dak li żamm il-Ġesu msallab ma' salib ma kinux l-imsiem, imma l-imħabba tiegħu. Dal-jum iċ-ċelebrazzjoni prinċipali hija dejjem l-imħabba li hija fil-liturġija rappreżentata b'din il-ħmura tal-martirju u l-ħmura tal-imħabba. Tantu hekk li jinqara fil-bidu din il-mixja, jinqara il-liturġija, il-Vanġelu ta' meta Ġesu għamel din il-purċissjoni. Il-purċissjoni li għamel Ġesu u li qal jekk ma nimxux aħna jibdew jgħidu anke qabel. Hija purċissjoni li Ġesu xtaqa u li rieda. U s-sens tal-mixja hija li flimkien diħlin fil-Knisja li tiġi qisha ġuf fejn wieħed ħajerġa' jgħix il-misteri minn fejn twieled mill-ġdid. Titqisu l-żmien tal-Għid ġie ffurmat fil-Knisja prinċipalment għal katekumeni, għal dawk li kienu jkunu preparaw lhom infushom biex jaslu biex jitamdu. Hija festa ta' tfal. Ħamis ix-xirka hemm importanza ħadd il-palm, hemm importanza kbira għat-tfal. Tantu hekk li fl-ikonografija dejjem huma tfal li laqgħu il-mulej, jew aħjar min għandu l-qalb ta' tfal iż-żgħar. U allura dil-purċissjoni ninvolvu ħafna tfal tal-komunità. Kien jista' jkunx illibsuhom, ħafna minnhom illibsuhom inkella tiġi mima. It-tfal vera qed jimxu wara Ġesu. Allura din il-mixja tfal huma l-ewwel li jimxu, anzi jgħinu l-kbar biex ikunu jistgħu jersqu. Kif qed taraw hawn ħafna is-sens ta' poplu. U din fil-liturġija hija importanti, l-liturġija mhijiex azzjoni personali, immija di ħaġa ma jfhmuhiex ħafna nies, ħafna nies imorru l-quddiesa għax hija komda, għax hija jekk imorru, għax ħafna żgħażagħ laqas imorru, imma l-liturġija fiha nfisha hija poplu sħiħ li qed jiċċelebra, mhux grupp żgħir ta' nies, hija poplu. Flimkien ħajjiċċelebra dawn il-misteri. Li f'dak il-poplu hemm nies li għaddejjin mill-Mart, hemm nies għaddejjin. Dan il-poplu irid jimxi u jiċċelebra ir-rebħa ta' Kristu Sultan. Nies differenti, u ċuħ il-Kristjaneżmu il-ħin kollu hija l-fidi tar-relazzjonijiet. Alla tagħna huwa trinitarju u jitlob lill-komunità tkun ukoll trinitarja, jiġifieri tkun f'relazzjonijiet bejniethom. Propju għalhekk nagħmlu din il-mixja, għalhekk hemm dan id-berik, għalhekk hemm dan il-palm, biex niftakru li aħna kollha mexjin wara s-salib glorjuż tal-mulej. U f'dil mixja li nimxu flimkien lejn il-Knisja ssir il-post fiżiku fejn dan il-misteru aħna ħanerġgħu nesperjenzawh. Dan huwa rit li mhuwiex obbligatorju, imma li l-bib tal-Knisja jista' jkun magħluq u l-saċerdot jiftaħ dan il-bib, jiġifieri dan l-ispazju propju bis-salib. Iħabbat l darbiet u bis-salib jinfetaħ dan il-bib ġdida meta tiġi imbirka jew ikkonsagrata Knisja ġdida biex il-poplu kollu jidħol mill-istess bib. Il-bib huwa Kristu fis-simboloġija liturġika, il-bib li jinfetaħ biex il-poplu kollu jidħol fih ħalli aħna wkoll niċċelebraw
fħatt il-palm il-kelma ta' Alla. It-tieni parti tal-liturġija hija propju il-liturġija tal-kelma. L-importanza kbira tal-kelma ta' Alla li tiġi mxandra u għal din il-ġurnata il-Knisja tatina dejjem passjoni, il-passjoni kollha, speċjalment il-passjoni skont Vanġeli sinottiċi. Kważi tatina l-Vanġelu għal ġimgħa sħiħa biex nimmeditawh. Meta jinqara l-Vanġelu, fil-fatt ma jinqarax il-Vanġelu ta' dħul ta' Ġesu f'Ġerusalem, dak jinqara barra. Ġewwa jinqara dejjem il-Vanġelu ta' passjoni u jinqara b'mod sħiħ. U kemm jista' jkun mistiedna biex jipparteċipaw li huma wkoll iwieġbu li dan din il-passjoni mhijiex ġrajja li qed tinqara fil-passat, imma taħbira li qed issir illum, fis-sens li jiena wkoll qed ngħid salbu u jiena wkoll qed ngħid ma kontx miegħu. Il-liturġija tiġbor poplu sħiħ u din hija żbuħija kemm jista' jkun qudiesa waħda jew tnejn ħalli jkun hemm poplu miġbur. Is-żbuħija tal-liturġija hija l-komunità kollha miġbura flimkien, ovvja. Hawnhekk m'hawnx COVID, għax kieku diġà arrestawni, imma iż-żbuħija ta' poplu sħiħ, ta' tfal li jipparteċipaw, ta' nies li qalbhom qiegħed hemmhekk. U din titlob spjegazzjoni minn qabel, x'inkella jiġu hemmhekk mhumiex preparati. Imma din l-Ewkaristija li ħatibda ġimgħa kbira, il-ġimgħa sħiħa, hija Ewkaristija mill-iktar importanti. Għax bħalma Ġesu daħal Ġerusalem u rid jagħmel statement, hija l-unika darba li soltu dejjem ħarbilhom. Imma f'di ġurnata rrid, anzi kellu bżonn il-felu, Ġesu kellu bżonn il-felu. Hemm bżonn li nagħmluha din iċ-ċelebrazzjoni, hemm bżonn li jidħol u jagħmel il-profezija ta' Messija. Ġesu mhuwiex biss Ġesu ta' Nażaret bin Marija, imma Ġesu ta' Nażaret bin Marija huwa l-Messija imwiegħed, huwa il-mulej. Allura iċ-ċelebrazzjoni ta' ħadd il-palm iddur kollha mal-palm, iddur kollha mal-mixja u ddur kollha mal-passjoni. Dak kollu jseħħ għal xi ħadd li verament irid jagħti ħajtu. Din hija l-bidu tal-mixja. Ħadd il-palm. It-tnejn, it-tlieta u l-erba' liturġiji differenti li jistgħu jsiru, speċjalment marbutin mal-mamudija, speċjalment kemm it-tfal, jiena ħanaqbiżhom u ħanidħlu issa għal ġurnata oħra. Ġurnata mill-iktar importanti. Għax hawnhekk ħanitlu għal dak li nsejħulu it-tridu Paskwali. X'inhu tridu Paskwali? Il-Knisja fit-tridu Paskwali, ovvja nifhem li għal minnkom dar repetizzjoni, imma tridu Paskwali hija ċelebrazzjoni li titqies bħala ċelebrazzjoni waħda. Jiġifieri jekk naraw il-liturġija ta' tridu Paskwali, qed nifhem il-ħamis filgħaxija sa lejt filgħodu, fil-fatt anke fil-liturġija is-salib jintratt, eżempju, s-saċerdot irrott is-salib il-ħamis biex jibda l-liturġija. Imbagħad fil-liturġiji kollha li jkun hemm qatt ma irrott salib, qatt ma jagħti l-barka fl-ebda liturġija l-ġimgħa filgħodu, anke sibtilejt ma tibdix bis-salib. Is-salib jerġa' jintratt fl-aħħar tal-Vġieli ħalli turi li hemm unità sħiħa f'dan il-misteru tantu hekk li min jgħixha fil-monasteri induna li is-sawm, it-talb, is-silenzju, il-liturġija mhijiex biss waqt il-ċelebrazzjoni tal-liturġija, imma anke fl-ispazji l-oħra. X'isir f'dan it-tridu tal-Eid f'daw it-tliet ijiem? L-ewwel ħaġa huwa l-jum tal-imħabba. Daw it-tliet ijiem ħan niċċelebraw tliet misteri kbar, il-ħamis huwa l-imħabba, l-agape. Il-ġimgħa huwa l-jum tal-fidi quddiem is-salib, quddiem il-batija, quddiem il-mewt. Is-sibt huwa l-jum tat-tama. Dawn huma tliet virtujiet teologali li n-nisrani jrid jgħix. U l-misteru l-ewwel wieħed tal-imħabba huwa dejjem marbut mal-misteru tas-servizz. F'din l-ikona Kristu li qiegħed jaħsel ir-riġlejn hemm miġbura naċċel ħajja kollha ta' Ġesu. Il-qaddej ta' Jahweh. Kienu żen miktub bil-Grik li tfisser bit-Taljan żvoto se stesso. Dak li jgħid fl-idnu l-Filippin u li kellu in-natura ta' Alla ma għax jistgħu li huwa daqs Alla, imma ċekken minn għamel il-kenosi.
U hawnhekk għandna diġà l-ewwel parti tal-kenosi, is-servizz. U jiena naħseb speċjalment jekk il-liturġija ħan niċċelebraw għaż-żgħażagħ, ir-rabta bejn komunità, servizz u Ewkaristija terġa' tiġi skopruta. Għax għal ħafna din l-esperjenza tad-dixxipulat dawn huma żewġ elementi ta' din il-mejda, il-ħasil ta' riġlejn u d-dixxipulat. Fuq l-ikona hemm miktub bil-Grik ħoentokol fil-ġuf ta' Ġesu, id-dixxiplu maħbub li f'dan il-lejl u allura turina x'inhi l-Ewkaristija vera, ipoġġi widnejh viċin il-qalb tal-imgħallem. Min jaf l-Evanġelu ta' San Ġwan jaf li din hija l-istess kelma li San Ġwan juża fil-prologu biex jgħidilna li Ġesu il-verb kien fih dan il-missier. Issa dan il-post qed jieħdu d-dixxiplu. U aħna msejħin kollha biex noqogħdu f'dak il-post. Ħamis ix-xirka iddaħħalna f'din iċ-ċelebrazzjoni li għandha ħafna layers, hija l-ikla tal-Għid tal-Lut, li saret l-ikla tal-ħelsien, li saret l-ikla li Ġesu uża fl-aħħar ċena, għandha ħafna layers of meaning. Ovvja, il-ħajja nisranija hija marbuta fuq dawn it-tliet pilastri importanti li niċċelebraw f'dan il-jum, il-komunità, l-Ewkaristija u s-saċerdozju. Dawn ma tliet doni li qegħdin jiġu ċċelebrati fil-jum ta' ħamis ix-xirka. Għax hija l-komunità li tiċċelebra l-Ewkaristija u l-Ewkaristija li tibni l-komunità. U din forsi kelma parentesi żgħira, speċjalment il-gruppi tagħna taż-żgħażagħ, jiena inħossha ħafna anke fl-oratorju. Jekk aħna mhumiex poġġu f'ċentralità kbira l-Ewkaristija bħala kalamita li tiġbor nies differenti f'soċjetà fejn għandna tant ġibdiet oħra biex ma nkunux preżenti, f'nies li laqqas nafu niklu flimkien ħafna drabi kulħadd jilgħab bil-mowbajl jew kulħadd jikol ar rasu, il-mentalità tat-take away li tidħol kullimkien. Jekk għandna programm pastorali ġieli nara ħafna leaders taż-żgħażagħ b'intenzjonijiet tajbin jivvintaw kull tip ta' programmi, ma jekk l-Ewkaristija mhux ħadd tkun il-post tal-qsim tal-esperjenza taż-żgħażagħ, jekk mhux ħantuhom esperjenzi fi gruppi żgħar biex imbagħad ikunu jistgħu jifhmu dak li jsir fil-grupp il-kbir. Aħna neżistu bħala komunità x'niċċelebraw dan il-misteru tal-imħabba. Qisu linja ħamra jew linja tad-deb li għaddejja tul is-sekli fil-Knisja hija l-Ewkaristija. Hija din l-ikla li l-Mulej Ġesu għamel u għalilna biex nagħmluha b'tifkira tiegħu. Propju il-ħamis iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija hija ċelebrazzjoni solenni ħafna. Hija antiċipazzjoni tal-Għid, jifieri r-Randan spiċċa u l-Knisja qiegħda tiċċelebra l-antiċipazzjoni tal-Għid anke l-armar tal-Knisja, l-fjuri, iċ-ċelebrazzjoni. Hija solenni ħafna, tabernaklu jkun vojt kollu ġdid ħajkonna f'daw il-momenti. U fiċ-ċentrali ħafna, hawnhekk fil-Knisja tagħna għandna l-possibilità li nagħmluha marbuta mal-battisteru għax il-ħasir tar-riġlej il-Knisja dejjem femitu bħala il-rinnovament tal-mamudija tagħna, aħna anke nżejnu il-ġarra mal-battisteru. Biex turi li kull sieq li ninħasel hija dejjem Ġesu Kristu li qed jaħsel bħalma ħasilna fil-mamudija. Intom kollha ndaf għax kollha għandkom il-mamudija, ma mhux il-koll. U naħseb din hija l-kelma profonda ta' Ġesu. Il-liturġija tibda billi l-Arċisqof jibgħat fil-komunitajiet iż-żejt. U allura sabiħ ħafna li fil-bidu tal-liturġija in-nies li jirrappreżentaw dan iż-żejt, eżempju aħna nippruvaw ikun hemm persuna marida eżempju, għandna persuna li għaddejja bil-kanser u qed ittella ż-żejt tal-morda u l-komunità titlob fuqha għax dak iż-żejt ħajintuża fuq in-nies kollha li ħajkollhom bżonnu matul is-sena. Naf hawnhekk għandna persuna li kienet ħatammet it-tifel tagħha din hija oħti fil-verità kienet tagħmmet in-neputi. U telat biż-żejt tirrappreżenta dak iż-żejt tal-griżma li kien ħajkun fuq iż-żejt tal-katekumeni, sorry. Dan huwa żejt tal-katekumeni li jkun ħajjintuża fuq it-tfal li ħajjitamdu. U niftakar hawnhekk m'għandniex ritratti ma kien hemm manka diaknu li tella biż-żejt tal-griżma x'kien ħajinżaħ biex jiġi konsagrat saċerdot. Li aħna wkoll nagħmlu dawn il-links, il-liturġija hija immunità
fil-liturġija, mhux biss fil-ġurnata. Fil-Knisja tagħna hawnhekk għandna tabernaklu għaż-żjud li dakinhar il-djaknu jew is-saċerdot ipoġġi żjud li rċevejna propju f'dan it-tabernaklu biex fil-komunità juri mal-ewwel it-tliet ministeri prinċipali. Il-katekumenat, irridu aħna jkollna outreach għal minu l-bot, il-morda, aħna rridu nieħdu ħsieb il dawk li huma morda, u l-grizma, ġifieri aħna rridu nieħdu ħsieb id-doni tal-komunità, il-presbiterat, il-grizma tal-isqof li konna insara maturi fil-Knisja, mhux tfal. Hija komunità li tiċċelebra ħames ix-xirka, xi hija l-festa tal-komunità. U bħal dejjem f'kull liturġija tiġi ċċelebrata il-kelma, u l-kelma ħames ix-xirka hija dejjem l-istess. Naqraw il-Vanġelu ta' San Ġwan, ħalli l-enfasi tkun fuq il-ħasil ta' riġlejn. 7 verbi li juża San Ġwan, Ġesu li qam, li neża, li ħasel, li xotta, huma 7 verbi sakemm Ġesu jiġi rasu mal-art, minn wieqaf jiġi mal-art, libes il-libsa ta' taħt, marbut fardal, Tonino Bello jgħid li huwa l-unika libsa liturġika li libes Ġesu. Propju dan il-ġest huwa profetiku ħafna, ma jistax jiġi ċelebrat isu teatrin, jisna għandna ftit li qogħdu appost li qed parsi Ġesu qed jagħmel, hija vera r-realtà. Il-ħasil ta' riġlej hawnhekk għandna dan is-simbolu użat b'tant qawwa mill-Papa Franċesko. Jekk naraw il-Papa kif juża dan is-simbolu hawnhekk qed naraw ġoħabs. Il-ħasil ta' riġlej għall-ewwel insara kien jiġbor fih il-ħajja kollha ta' Ġesu. Dak il-ħasil hawnhekk qed naraw il-Papa tafu intom riċentament meta għamel dan il-ġest li jitlob li ta' rikonċiljazzjoni u tant ħasat il-kulħadd li juża dan il-ġest mill-ġdid, xi ħaġa unika, biex jitlob propju il-rikonċiljazzjoni ta' nazzjonijiet. Dal-ħasil, normalment aħna mhux biss nagħmlu fil-liturġija, eżempju il-gruppi taż-żgħażagħ jiltaqgħu bejniethom u fi gruppi żgħar jaħsu saqaj xulxin jitolbu maħfra għal weġġat li jkunu setgħu għamlu. Propju dan il-ġest is-saċerdot jagħmlu persona Kristi. Jagħmlu fil-persuna ta' Ġesu. Kif fil-liturġija kull ma jagħmel il-presbiteru jew l-isqof jagħmlu in persona Kristi, il-ħasil tar-riġlejn. Huwa simbolu qawwi ħafna. Normalment aħna nużaw nies mill-Knisja għas ikunu jafu, nagħmluha dak il-ħin, ovvja ma nistgħux naħsu s-saqaj ta' kulħadd, imma u bil-COVID ma nistgħu naħsu ta' ħadd, imma s-sinjal huwa enormi. L-istess saċerdot libes il-fardal li mbagħad ftit wara ħajkonsagra l-Ewkaristija, torbot flimkien żewġ misteri li huma żewġ faċċati tal-istess munita. L-Ewkaristija, il-preżenza ta' Ġesu fil-misteru u l-aħwa. Għandna oħtna eżempju b'diżabilità u f'ħafna komunitajiet illum daħlu jistiednu persuni b'diżabilità jew bi problemi ta' drogi biex jirrappreżentaw il-komunità l-aħħar, l-ultimi, il-foqra ta' din il-komunità. Dan huwa ġest importanti ħafna li mbagħad jaddina ħames ix-xirka għas-solennità ta' din l-Ewkaristija. Ġesu Kristu li jedina għamlu dam tifkira tiegħi ma qalix biss għall-Ewkaristija, imma qala wkoll għall-ħasil ta' riġlej. Tafu x'għamiltilkom jekk tajtuli l-mulej u li mgħallem, kif għamilt jien hekk tagħmlu intom ukoll. Jiena l-Ewkaristija he called it his body and he filled it with his Holy Spirit. Those who eat this food with faith eat fire and Holy Spirit. Efrem tas Sirja. Propju l-mejda tal-mulej, mejda armata, hekk propju s-Salm 23 inti tħejji mejda lija quddiem l-edewa tiegħi. Biż-żejt li rasi, il-komunità anke l-presbiteri miġburin kollha f'Ewkaristija waħda. Dan is-sens kbir aħna għandna kalċi wieħed, ostja waħda, komunità waħda, mamudija waħda, kelma waħda, knisja waħda, hekk din l-unità. Din l-unità li hemm. The purpose of communion is to nourish the community, not just to sanctify the individual. Dan huwa kunċett vera żbaljat, ħanitqarben għalija. The unity seen from external visibility is born from a presence from within. Anke meta nqarbnu l-morda ġoddar,
mhumiex iżolati, huma parti minn din il-komunjoni. Fil-fatt ħames ix-xirka jista' wieħed jgħid id-djakni jew il-min qarben biex joħroġ mill-knisja bħal ħieles kif inhu u jmur iqarben il-morda ħalli jħossuhom parti minn din il-komunjoni. Għax ħames ix-xirka anke bil-Malti il-kelma hija tant sabiħa xirka hija l-komunjoni u għalina jekk naħdmu maż-żgħażagħ il-komunità f'din il-ġurnata għandha ċentralità kbira li mħabba hija dejjem relazzjonali, dejjem imħabba mal-oħrajn. Wara li niċċelebraw l-Ewkaristija, issir l-adorazzjoni. Hawnhekk għandna l-Ewkaristija li qiegħda tiġi inċensata, imbagħad titpoġġa f'artal partikolari biex nagħmlu l-lejl qisu minn issa l-qudiem ħajkun hemm isa spotlight. Fil-Knisja ħad jintuża dan is-sens qawwi ta' spotlight, jiġifieri jintefa' d-dawl ta' kull imkien u jixtel fuq xi ħaġa waħda. Il-ħamis fuq l-Ewkaristija, il-ġimgħa fuq is-salib, is-sibt fuq il-blandun jew fuq il-magħmudija, ħajkun hemm din l-spotlight li ħaddur iċ-ċentralità tal-misteri li jiffurmaw il-backbone tal-ħajja nisranija. L-artal jiżarma, hekk dan huwa ġest mill-iktar profond, l-artal jiżarma mill-presbiteru, ineħħih, għax l-artal ifisser Ġesu Kristu li f'dak il-lejl tneżża mid-dinjità, tneżża minn ħwejġu. Aħħar ħaġa ħames ix-xirka hija l-purċissjoni li nagħmlu biex nagħmlu spazju għal din il-kelma ta' Ġesu biex nisru u nitolbu miegħu. Dan il-bżonn li jkollna mument ta' talb jiena qatt ma nsejjaħlu sapulkru, sapulkru tfisser teħuta u ġejdulu qabar. Ġesu mhux fil-qabar hawnhekk, Ġesu qed juża din il-kelma tant profonda ma tifilħux tisru sija waħda miegħi. U allura sbuħija ta' komunità li tagħmel il-lejl kollu jekk jista' jkun titlob. Ġifieri ħafna drabi jiena l-esperjenza tagħna nagħmlu ċejn, ġifieri jkun hemm kursija meta tkun possibbli. Għalina l-Ewkaristija għandha il-sens komunitarju u mbagħad fl-adorazzjoni personali dak is-sens ta' komunità inġebduh f'intimità mal-mulej. Dan huwa ħames ix-xirka. Hekk tibda bid-dixxipulat u nispiċċaw bid-dixxipulat. Il-ħin li wieħed jagħmel mal-mulej fl-Ewkaristija huwa proprju li jpoġġi widnejh ħdejn din il-qalb tas-Salvatur. Il-misteru jkompli l-ġimgħa. Il-ġimgħa iċ-ċentralità, il-ġimgħa hija l-jum ta' bla qudiesa fil-Knisja. Il-ġimgħa huwa l-jum tas-silenzju, huwa l-jum tal-fid, huwa l-jum tas-salib glorjuż. Mhux is-salib ta' Ġesu li miet biss, imma Ġesu li rxoxta, tantu hekk li aħna quddiem dan is-salib, quddiem dan it-tron tal-grazzja, il-Knisja tinterċedi, and the great intercession, tinterċedi quddiem is-salib. Dan huwa il-wiċċ ta' Ġesu. Aħna dejjem qudiemna huwa l-wiċċ ta' Ġesu tal-liżar. Dak il-wiċċ li tħalla għalina għax il-fidi tagħna hija fidi marbuta ma' persuna u jekk hi marbuta ma' persuna, dal-persuna għandu wiċċ. Aħna l-fidi tagħna mhijiex f'xi ħadd, imma hija fih li miet u rxoxta għalina. Il-liturġija tibda bil-presbiteri wiċċhom fl-art. Dan huwa ġest mill-iktar profond, tibda f'silenzju totali, m'hemmx mużika, m'hemmx ovvja, m'hemmx l-istatwi tal-ġimgħa l-kbira, ġekk hemm xi parroti tal-ġimgħa l-kbira, l-istolbi li jkun hemm dik il-ġurnata tkun inkredibbli. Imma is-sens tal-liturġija huwa hemm poplu miġbur f'ħin li mhux suppost iltaqa' fih fit-tlieta ħin strab, ħin tal-irqat normalment, poplu li quddiem il-misteru ta' Alla li ta' ħajtu għalina. Jekk il-bieraħ irriflettejna li ħaslilna saqajna, illum tfisser li dik qiegħda f'ġismu. U allura quddiem dan il-misteru il-presbiteri huma wiċċhom fl-art. Huwa ġest antik ħafna kif titlob. Dan eżempju għall-komunità ta' Teżżej. Ġest il-patrijiet kollha jekk ikun grupp żgħar jista' jqgħod kulħadd wiċċu fl-art, mhix xi privileġġ tas-saċerdoti, hija pożizzjoni fit-talb li ftit tintuża. Il-Knisja żammita l-iktar momenti importanti, ordinazzjonijiet, professjonijiet, eccetera. Ma dik għandha rabta kbira ma' dan il-jum. Il-jum huwa dominat mill-kelma. Il-Knisja hija vojta, hija l-unika darba li l-Knisja hija arwina. Vojta, tabernaklu vojt, l-artal vojt, kollox vojt. Il-Knisja il-Knisja tfisser il-ġisem ta' Kristu, l-artal, l-ambone, is-sedja da jfissru il-ġisem tal-mulej. U allura quddiem din ir-realtà
aħna nirriflettu fuq il-passjoni skont San Ġwan li hija l-passjoni ta' Ġesu li hija s-salib glorjuż tal-mulej. U din forsi kelma li nixtieq ngħid għax is-simbolu tal-ewwel insara kienu importanti ħafna. Is-salib ta' Ġesu dawn huma immaġni ta' snaleb antiki ħafna, imkien massib li l-Ġesu mejjed kollu demm meta ġew biex jiżent is-salib. Fis-salib Ġesu huwa ħaj, araw għajnej kbar, nuqqas ta' ħatija, m'għandux kuruna ta' xewk normalment, għandu kuruna ta' glorja, dawn huma slaleb antika ħafna tas-sena 1000 u qabel. Huma innutaw il-ħars ta' Ġesu dak l-għajnejn kbar. Dan huwa is-sinjali antiki inġbar ftit slaleb jew inkella fis-salib stess kienu jpinġu il-misteru kollu ta' Ġesu. Fl-ikonografija kien ikun hemm u jekk taraw is-slaleb kienu jkunu forma ta' battisteru. Ġifieri hemm taraċ li tinżel minnu, jekk tieħu mill-lemin għax-xelluk tinduna niżel l-isfel, tasal fil-qiegħ u terġa' titla'. L-iktar li tidher din hija fis-salib ta' San Franġisk. Is-salib kellu importanza kbira, mhux Ġesu mejjed biss, imma li fil-mewt hemm lotja, hemm il-ħajja. Dan huwa s-salib ta' San Franġisk li juri din ir-realtà tant profonda. Anke jekk ikun mejjed, dejjem hemm din lotja libera, xi ħadd li qed jagħti ruħu. Tantu hekk li San Ġwan juża bħala double meaning, meta jgħid ta' ruħu għal min ma jemminx tfisser miet u għal min jemmen tfisser li ta' il-pnewma, ta' l-ispirtu tiegħu. Għalhekk dan il-jum is-salib huwa importanti ħafna u aħna naduraw da s-salib u jinkixef biċċa biċċa. Is-salib fil-ħajja tan-nisrani ħajkun dejjem misteru. Speċjalment dan jinbidel dan il-ġest meta xi ħadd ikun esperjenza mewt. Jew fil-ħajja taż-żgħażagħ ikunu esperjenzaw relazzjonijiet li tkissru. U allura l-salib jinkixef biċċa biċċa għandu valur kbir. Għal-salib jinkixef u tinduna li fih hemm persuna li tħobbni, fil-fatt is-salib jiġi venerat għal 3 darbiet. Il-biċċa jitla purċissjonalment li bes il-libsa ta' djaknu għax Kristu li bata għalina bħala għaddej ta' mulej, jinkixef lit, allura hemm xi ħadd fuq is-salib li ħajjejnek u jerġa' jiġi adorat, sakemm il-poplu kollu jara s-salib sħiħ, jiġi preżentat is-salib sħiħ, l-ikbar misteru, ġifieri mhux id-tbatija biss, imma li Alla tagħna mhux il-bogħod minn id-tbatija, anzi ħada fuq daħal fil-misteru tal-mewt. U aħna qegħdin f'kultura fejn il-mewt ħadd ma jrid imissa u fejn il-mewt ħadd ma jrid jara, allura neħħażdu jekk hemm xi COVID u naraw in-nies imutu għax mhux suppost imutu, għax aħna għandna l-illużjoni li bix-xjenza u bil-mediċina solvejna kollox. Imma aħna nafu li din mhix vera, ġifieri anke il-misteru tal-mewt ta' Ġesu bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna. Allura l-adorazzjoni tas-salib issir ta' importanza kbira u għalhekk speċjalment fl-Orjent is-salib qatt ma huwa tbatija biss. Għax huma jgħidu jekk huwa bniedem imċarċar, imsawwad u kollu dmija qisu tagħmel Gibson, ma tantx ħajsta hekk. Fis-slaleb li nsara dejjem raw li s-salib ikollu id-tbatija u l-glorja ma' xulxin. Allura anke l-adorazzjoni tas-salib u tafu kemm tintuża, li eżempju l-komunità ta' Teżżejjed tagħmilha kull nhar ta' ġimgħa li żgħażagħ ikollhom mument fejn jpoġġu rashom madwar dan is-salib. U kull persuna anke nies qed jitolbu jekk il-komunità taf lil xulxin f'kull wiċċ ta' persuna tkun taf id-tbatija qed iġorr. U allura qed ibbus is-salib mhux ta' Kristu biss, is-salib tiegħek personali. Dakinhar iċ-ċentru hija dejjem is-salib. Il-persuni li qed jersqu wieħed wieħed biex da s-salib ibusuh għax da s-salib fih hemm il-qawwa, il-ħajja u t-tama tagħna. Da s-salib imbagħad jiġi iċċensat, da s-salib jiġi glorifikat, intaħ s-salib. Aħna ngħidulu is-sinjal tar-re, is-sinjal tar-rebħa. U l-ġimgħa qatt ma tiġi ċċelebrata il-passjoni biss, imma fil-ġimgħa hemm dejjem fin-nisrani iż-żerrija tal-lejl, anke l-kulur m'għadux l-iswed ma jistax jintuża fil-Knisja suppost, huwa l-aħmar. Għax l-aħmar għal darb'oħra hija l-kulur tal-imħabba, għax hija l-imħabba li tat
il-forza biex jagħti ħajtu biex ma jinżilx minn as-salib. Fil-fatt il-liturġija fil-Knisja Antika ma kien hemmx tqarbin, aħna llum żidna tqarbin. Dil-ġurnata fil-fatt aħna fil-komunità tagħna qatt ma nagħmlu tqarbin, għax dil-ġurnata il-persuna qed issum l-arus ittieħed, il-focus prinċipali, l-ikona prinċipali hija s-salib ta' Ġesu mdendel waħdu f'nofs il-Knisja. Din hija l-ġimgħa l-kbira, fil-fatt aħna ninsistu wkoll meta huwa possibbli qed ngħidu mhux għal dis-sena ovvja, imma li żgħażagħ u n-nies tal-komunità jinġilqbad il-komunità kollha ma nispiċċaw il-liturġija fil-Knisja immorru nagħmlu volontarjat. Min imur l-isptar aħna ma ġemna, min imur St. Vincent de Paul, min imorru f'postijiet differenti, immissu lil Ġesu fid-tbatija reali. Min imur jinnaf bħal-balzam man-nisa ta' sorijiet li jidduħsieb, min imur ma' drogati, li aħna nagħmlu link bejn dak li qed niċċelebraw fil-liturġija u dak li hu l-ħajja vera, in-nies hemm barra. Xi kellha liturġija tiġi xi ħaġa maqtuha mir-realtà. L-aħħar biċċa. Il-jum il-kbir, dan huwa l-iktar importanti fil-ħajja tal-Knisja. Biex tifhmu kemm hu diffiċli biex tiftiem fil-Knisja Kattolika dan il-jum, san-1950s l-iktar ħaġa importanti fil-liturġija li huwa l-lejl tal-Eid ma kienx jiġi ċelebrat fil-Knisja Kattolika. Kien il-Papa Piju XII li reġa' introduċa fil-Knisja Kattolika l-Eid bħala velja. Kien jiġi ċelebrat l-Eid, ma kien jiġi ċelebrat is-siffilodu ta' malajr u bla velja. Il-velja għandha importanza kbira, kull min jaftikka liturġija jaf liturġija tal-Knisja twildet minn dal-lejl. Il-bniedem jgħix għal dan il-lejl. Il-riflessjonijiet li għandu Sant Wistin fuq dan il-lejl huma impressjonanti. Li jasal li jgħid jekk lil-mara, jekk ir-raġel ma jħallix tiġi għal dan il-lejl itilqu, laqwa tiġi għal-lejl. Tikun għamluha hekk l-option nimlew il-knejjes b'ħafna nies. U għal-lejl li fih Kristu niżel fil-mewt biex jitella l-Adam. Din hija l-mod kif il-Knisja primittiva kienet tirrappreżenta lejl. Kristu li jinżel fil-profondità dal-għodu konet nisimgħu tok mill-isbaħ aħna l-Fathers bejnietna fuq il-kappella tar-Redemptoris Mater tal-Vatikan. U hemmhekk Rupnik pinġa it-tliet livelli ta' kif niżel Liben, li skont Efrem tas-Sirja huma tliet ġuf. U qegħdin fuq xulxin fil-kappella. L-ewwel fil-ġuf ta' Marija, fil-ġuf tal-Ar, imbagħad niżel fil-Mamudija, fil-ġuf tal-ilma, imbagħad meta ma sarx il-Ladam, Efrem tas-Sirja jgħid, ġejt fid-dinja bħal rajt tajjeb biex twittex il-Ladam. Imma meta ma sibtu kien bqajt nieżel ġol mewt biex jittellaw minn ġol qabar. U hekk għandna l-Adamu l-Eva, jiġifieri l-umanità, li Kristu qed jitellaħħom fir-rebħa tiegħu. Biża' il-quote ħalli m'għandhomx ħafna. This is the mystery of the Christian life. To receive a new self, a new identity, which depends not on what we can achieve, but on what we are willing to receive. U jekk aħna ma jkollniex dan qudiemna, in-nar tal-irxoxt qatt ma ħajjixel f'qalbna. Jekk hemm xi ħaġa li d-dinja għandha bżonn b'qawwa kbira hija l-qawwa ta' Kristu li qam mill-imwiet. Il-bnedmin jitwildu biex imutu, imma n-nisrani imut biex jgħix. U dan huwa l-misteru tal-ħajja nisranija. U qed jibda bil-liturġija tad-dawl, l-importanza kbira tad-dawl. Hekk il-liturġija u din hija xi ħaġa primittiva fil-bniedem, ġifieri sa minn ġolerin il-bniedem kien jiċċelebra dan in-nar, il-misteru tan-nar. Għax in-nar għandu qawwa kbira jiġi mbierek, il-liturġija tibda lejl li jinbidel fjum. U allura tibda b'daw is-simboli profondi li huwa n-nar li jiġi konsagrat, il-blandun, il-liturġija tad-dawl fil-Knisja Orjentali, din liturġija tas-seħħ kull jum. Fil-liturġija orjentali, speċjalment fil-monasteri, kull filgħodu jibdew bil-liturġija tad-dawl biex jiftakru li d-dinja twildet min-nar u mid-dawl. U l-blandun huwa s-sinjal ta' Kristu rebbieħ, il-blandun ta' vera, ħafna knejjes għandhom blandun tal-plastik li huwa contradiction. Il-blandun ikun vera, tan-naħal, blandun tax-xema, ġifieri hemm ħajja ġdida li qed tinxtel li ħadd tispiċċa huwa ta' vera, kull ħaġa ta' vera tgħaddi mill-misteru tal-Eid biex iddawwal il-ħaddiem
ieħor trid tmut int, trid tispiċċa inti. Is-saċerdot jiktbu fil-blandun, jagħmel salib, jagħmel l-alfa u l-omega, Kristu l-bidu u t-tmiem, jikteb is-sena tiegħu ma' żminijiet, tiegħu l-eternità. U jiġi rrappreżentat, jiġi ppreżentat lil kulħadd. Aħna bħal Mosè nimxu wara din dawl, il-fadda jintuża fil-funerali, jintuża nistgħu nużaw fit-tiġijiet, eżempju fil-liturġija ta' għawdex, anke fit-tieġ jagħmlu l-blandun. Għax il-blandun ifakkar lin-nisrani dejjem li kull sagrament li ħajrċievi dejjem huwa marbut mad-daw tal-fidi. L-irċieva, anke l-inċens, il-faħam ikun kollu ġdid. Dan il-lejl huwa l-lejl li fih kollox huwa gratitudni u kollox għandu jkun b'abbundanza. Huwa l-lejl mill-isbaħ, huwa l-lejl li lilna jagħtina toma fortes tal-era. Wieħed waħda minna ħajjiġi moment li nagħmlu dan il-passaġġ. Il-blandun ikun fih anke l-inċens ġo fih, għax il-pjagi tiegħu jsiru jfuħu. Il-pjagi ta' min egoist joqtluh, il-pjagi ta' min iħobb jsiru s-sors minn fejn toħroġ il-fwieħa. U għalina l-insara l-fwieħa hija dejjem l-imħabba. U dal-blandun jixel bih id-dawl ta' kulħadd. Din il-liturġija għandha importanza kbira. Jekk issir b'serjetà, fidi u b'ġesti vera bħalma x-xema li kulħadd għandu x-xema f'idejh, il-qawwa li fiha hija kbira. Hekk jekk irdu nifhmu ftit dan is-sens profond tal-blandun ta' dix-xema li hija simbolu ta' Kristu l-xoxt, li normalment tkun imbittra, tkun sabiħa, tkun biddata kif qed taraw hawnhekk. Fil-Knisja primittiva u baqgħet sejra l-ħafna żmien, il-blandun kellu importanza enormi. Aw ħanorikom ftit. Xtaqt norjomkom biex tindunaw kemm kważi sproporzjonati dawn huma l-istands tal-blanduni. Din hija eżempju San Clemente ġewwa Ruma. Innutaw x'kobor huwa il-blandun, l-istand tal-blandun. Ġo Knejjes, din hija Trastevere, il-blandun, li kienu dejjem forma ta' kolonna tan-nar. Araw x'kobor ta' blandun, dak huwa blandun ġo Knisja, sproporzjonat kien idawwal. Sant Wistin jgħid li l-blandun kien ikun fih tant ftajjal ġo fih li kien idawwal il-katedral kollu minn blandun wieħed. Għax dan il-misteru ta' Kristu biex nitlu fih. Ħafna knejjes għandhom l-istatwi tal-irxoxtu jgħodu jagħmlu kumidji, dan il-misteru mhuwiex inkella we mimic something. U l-liturġija ma nistgħux aħna nagħmlu ta' parsi, qatt ta' parsi, fil-liturġija kollox huwa vera. U allura biex verament nitlu f'dan il-misteru waqt li qed jitkanta dan huwa t-tieni sinjal. L-ewwel blandun imbagħad huwa is-salib glorjuż, dak ħafna ma jafux bih. Il-Knisja kell dan is-sens profond li sibuha f'ħafna knejjes speċjalment Biżantini u anke Kattoliċi antiki speċjalment. Is-salib li jinbidel, is-salib huwa sinjal ikraħ ħafna, huwa sinjal kundanna. Imma flejt waħda mill-ikoni prinċipali ta' Kristu mqajjem mill-imwiet huwa is-salib ġemmat, jiġifieri is-salib prezzjuż. Jekk naraw l-antikità dawn ma ftit mislalib antiki kollha kienu jpoġġu fiha l-ġawad tal-komunità kollha. Ir-raġuni kienet tkun li dan is-salib huwa l-għodda li bija ingħatatilna s-salvazzjoni. U allura huwa prezzjuż, isir xi ħaġa sabiħa minflok xi ħaġa li tkissrek. Hekk dan id-dawl li jixel kulħadd, speċjalment il-Knisja kollha waqt li titkanta dal-innu tal-Eid li għandu importanza kbira, ġifieri waħda mill-iktar affarijiet importanti fl-Easter li dak is-silenzju kbir tal-ġimgħa kbira jitkisser b'dak li aħna ngħidulu l-exultet. Dan l-exultet ħafna parroċċi laqqas biss ikkantaw ħla, ġifieri jew ikantaw b'xi Latin, ġifieri tibda tħabbat rasek mal-ħajt, iż-żgħażagħ kollha jifhmu fil-fatt. Dan l-exultet huwa l-iktar innu importanti fil-Knisja. Għax huwa l-innu li fih hemm miġbur mod mill-iktar sabiħ u mirqum huwa innu antikismu li anke Santu Wistin sabu hemmhekk u żid miegħu qed innu l-Kristu rebbieħ li fih hemm l-istorja kollha tas-salvazzjoni tagħna. Dan huwa l-lejl li fih Kristu qeret il-mewt u qam rebbieħ fuq is-setat tal-ħażen. Nota żgħira dan huwa parentesi fl-antikità dan huwa l-anġlu qed iħabbar il-qawmien u normalment l-ewwel insar kienu jqabblu djaknu mal-anġlu li qed ikanta l-aħbar.
għalfejn tfittxu qalb il-mejtin lil dak li hu ħaj. Mhux hawn, u ħafna ikonografija bħal midin mis-Serbja jagħmlu isa il-fosqa, il-kukun li minna ħarġet il-butterfly. U għax Ġesu Kristu tant għamel bidla, għamel metamorfosi li daqet jgħidulhom ma tistgħux tfittxu intom qalb il-mejtin lil dak li hu ħaj. Il-missjoni prinċipali ta' Kristu Ġesu kienet li jippenetra bl-imħabba tiegħu id-dalma tal-lejl fil-post tan-nuqqas totali tal-imħabba. La biss jinfetaħ għal-mument biex jidħol fih id-dawl tal-qawmien u l-infern isir knisja, il-post tal-preżenza ta' Alla. Fil-knisja antika, dawn ftit għall-informazzjoni tagħkom, imma ħafna ma jafuhomx dawn, u tant narhom importanti jiena. Fil-knisja antika il-Exultet kien jinkiteb fuq pargamena kbira. Daw ma ftit li fadlinna, qed taraw id-djaknu fuq il-pulptu li qed ikkanta minn dan huma l-iktar immaġni antiki, djaknu bil-blandun u qed ikkanta l-innu tal-lejl. Ftit minnhom għadhom jeżistu dawn l-inni, dan huwa wieħed minnhom. Kienu jkunu kollha impitrin bl-ikoni biex in-nies waqt li qegħdin jaraw, waqt li qed jisimgħu, id-djaknu jkanta il-prekonju paskwali, jaraw l-ikoni niżlin waħda wara l-oħra li jirrappreżentaw dak li jkun qed ikanta. Dawn huma ftit mill-iktar prekonji antiki li għandna fil-mużewijiet. Innutaw l-importanza li l-Knisja kienet tagħti lil-lejl. Jekk taraw ikunu bil-maqlub. Maqlub ħalli meta jarawhom niżlin ikunu bil-maqlub il-kliem, ħalli hu jkun qed jaqra u niżlin qisu cartoons kif ikunu, niżlin waħda wara l-oħra, Ġesu, Marija ta' Magdala, Adam u Eva. Dawn huma l-antik kienet bil-Grek, dawn huma ftit milli kienet tuża l-Knisja antika biex fija tirrippreżenta lejl. Għadu dan huwa l-iktar wieħed famuż huwa ta' Bari. Ġabari fil-Mużew tal-Katedral kemm huwa twil. Hemm l-Exultet kollu kantat u mpitter. Għadhom sa ċertu naf żgur li jitkanta bl-istess mod. Għadhom jużaw l-istess ħaġa jitla fuq pulptu u niżlin hemm l-Exultet sħiħ. Għax dan il-lejl l-unika mod li nidħlu fih hija billi nħallu l-Ispiritu Santu jiddaħħalna f'dan misteru. Il-Knisja tkanta xi ħtija ħinja li stħaqqilna f'eddej kbir bħal dan. Hekk il-liturġija anke fil-knejjes kollha iddur mal-blandun. Jiena meta nkun qed inkanta jew nkun fil-Knisja dejjem niftakar dak li hemm f'Lumen Gentium, id-dawl ta' Kristu li jixel fuq wiċċ il-Knisja tiegħu. Hekk dan id-dawl li qed il-Knisja kollha waqt li qed kanta dan huwa l-jum li fih Kristu qeret il-mewt u qam rebbieħ fuq is-seta tal-ħażen. Hija l-ewwel parti tal-liturġija tal-Eid. It-tieni parti hija l-kelma. Fil-liturġija tal-Eid għandna is-smigħ tal-kelma ta' Alla, għandna buffet ta' kelma. Għandna 7 qari mill-Antik Testament u 2 qari mill-Ġdid Testament, 9 qari salmi l-komunità miġbura li tiċċelebra il-ħajja ta' Alla. Kemm ħaġa sabiħa li nies jipparteċipaw, li jkantaw, li jisimgħu il-kelma, ovvja, ikun hemm ħafna kelma, buffet ta' kelma. Il-kelma ta' Alla li ddaħħalna mill-Antik għall-Ġdid Testament. Sakemm jiġi mxandar il-Vanġelu, fatt il-Vanġelu fil-Knisja Antika kien ikun tant importanti dejjem fil-Vanġelu tal-fidda għammamul mod sabiħ il-kelma tal-Alla hija prezzjuża. Kelma tal-Alla hija sabiħa, jiġi inċensata il-kelma tal-Alla għax min l-ambone isir bħal blata tal-qabar minn fejn tħabbret il-qawmien. Il-lambone teoloġikament huwa l-blata tal-qabar fil-fatt suppost ikun tal-ġebel jew tal-irqam minn fejn tħabbret l-ikbar aħbar li Ġesu Kristu qam mill-rebbieħ mill-imwiet. Fil-lejl tal-Eid l-ewwel għandna l-liturġija tad-dawl, imbagħad għandna l-liturġija tal-kelma, imbagħad għandna xi ħaġa mill-iktar profonda li hija l-liturġija tal-Magħmudija. Dan il-lejl huwa twil, ewwel insarek jagħmluh lejl sħiħ. Għax fih dawk kollha li ħajsiru nsara ġodda, ovvja aħna lini hija diffiċli ħafna biex tifhmuha bit-tfal. L-ewwel insarek li jkunu adulti. Bħal meta naraw hawnhekk immaġni ta' adult, jekk Alla jrid anke f'pajjiżna bil-mod l-adulti ħajżdiedu biex jirċievu l-Magħmudija.
Fi Franza eżempju naf li kull sena normalment ikun hemm bejn 7 u 8,000 adult li jirċievu l-magħmudija bir-rit tal-adulti. Għax il-magħmudija għandha qawwa kbira biex turina il-link bejn il-misteru tal-għid u l-misteru tal-ħajja l-ġdida li aħna rċevejna. Aħna din il-ħajja l-ġdida diż-żerrija li jgħid San Pawl irrid nara flilu u l-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u nixbħu fil-mewt biex jirnexxieli nikseb il-qawmin għall-ħajja. Dal-misteru jintuża b'simbolu ieħor, jekk simbolu antik ħafna huwa l-nar, it-tieni simbolu antik f'kull reliġjon huwa l-ilma. The origin that Christ had in the womb of his Virgin Mother, he placed it now in the baptismal font. He gave to the water the spirit that he gave to his mother. San il-jun il-kbir. Għawnek ħana mill parentesi zaħira u kol, għaxin naħseb dawn importanti għalikom, ħafna minnkom leaders, aħna tal-oħrajn, il-battisteru, l-ewwel insara, jina fissat fil-battisteri, fil-sens provide, suħobin kun naf li fid-dinja battisteri antiki kbarek għaw fuq 1000. Għanu battisteru kbir, għawnek għaw jisqof li qiegħed jammet, adult, ġo battisteru, kif suppost ikun 8-pointed. Da l-iktar battisteru antik li għanna, ta' Jura Durapos, ta' Sirja, mill-iqdem, ta' sena 200. Il-battisteri kien ikunu forma ta' salib, bit-taraċ, jagħti l-isfel, da' battisteri antiki. Il-Knisja kienet tinvesti ħafna flus fil-battisteru. Għax dal-misteru ta' mewtu ħajja, immaġinaw kemm hija fqira meta tmur ġo xi parroċċja jagħmlulek bawlek minn daw tas-soppa u tikka ilma ma jmurx il-baby jibki. Ġifieri il-battisteru għall-ewwel insara kellu qawwa enormi. Dan huwa l-battisteru eżempju enormi ta' Kostantinopli. Immaġinaw mimli bl-ilma fil-jum b'salib taħt. Għall-ewwel insara dan kien xi ħaġa mill-iktar importanti f'kull komunità. Jekk tmorru fi knisja antika f'xi kantuniera dejjem ħassibu battisteru. Immaġinaw dan kollu bil-mużajk. Għax simboliku ħafna l-battisteru, da qiegħed il-Libja eżempju. Kollu simboliku. Għax fil-battisteru tinżel isuġuf u titla bniedem ġdid. Bil-mod li bdew jibnu kdejjes sħaħ għall-battisteru. Bil-mod insibu kdejjes sħaħ u tifmu kemm għandha importanza il-magħmudija kienet issir darba fis-sena. Immaġinaw spazju bħal dan mibni għal darba fis-sena. Għax il-pastorali kollha tal-ewwel insara kienet propju din. L-persuna tesperjenza anka fil-ġisem tagħha, fis-sensi tagħha, il-ħajja ġdida ta' filjolanza ta' ulied li rċevejna minn ġuf ieħor. Jekk aħna twilidna kollha mill-ġuf tal-omm, hemm ġuf ieħor li minnu nsiru ulied Alla li hija kollu don. Daw battisteri moderni, daw eżempju wieħed modern għadu kemm isir, ġo katedral, battisteru kbir, is-salib, iċ-ċentralità tal-misteru tal-magħmudija. Qiegħed l-Italja Sant'Ignazio. Dan huwa tagħna li għandna l-oratorju. Il-battisteru normalment kien ikun 8-pointed għat-8 fih hemm salib għax aħna immutu fil-mewt biex nitwildu għal-ħajja, hemm taraġ, hemm tliet tarġiet u fil-qiegħ hemm biċċa sewda. Titmiss il-mewt, tittodos, titmut il-ħajja l-antika biex titwilet il-ħajja l-ġdida. U din il-ħajja l-ġdida hija flimkien unum Christianum nullus Christianum, Kristjan wieħed mu Kristjan xejn. Il-magħmudija is-sens tagħha hija l-komunità li temmen. Hawnhekk għandna il-komunità miġbura kollha madwar il-battisteru, it-tfal li ħafna minnhom tagħmdu hawnhekk ukoll. F'dal-battisteru issir talba profonda, hija talba vera sabiħa, u f'nofs dit-talba s-saċerdot jaqbad il-blandun li huwa ġbija ta' Kristu. Anka ġbija hija vera profonda, kważi juża Papa Giovanni Paolutini eżempju. Il-blandun huwa Felix imbil, huwa forma ta' raġel. Il-ġuf huma forma ta' mara. U f'waqt il-liturġija, il-blandun jiffekonda b'mod simboliku dan l-ilma. Kristu li jagħti l-ħajja biex dan l-ilma bħal ġuf li jiġi fekondat minn ta' mħabba, dan l-att ta' mħabba ta' Kristu u l-Knisja tiegħu, il-fatt Papa Giovanni Paolutini fit-teoloġija tal-ġisem jgħidilna li dak huwa wieħed mill-iktar ġesti liturġiki profondi għas-sesswalità. Tal-blandun id-dawl ta' Kristu li fekonda dan il-ġuf
Għax il-battesimo è immersjoni totale nell'acqua soffocante della morte, dalla quale si emerge nella gioia di respirare una vita nuova, respirare lo Spirito Santo. Jekk aħna l-mamudija kif naħseb li nagħmluha ħafna drabi, isa xi ħaġa hekk biex ikollna xi ċertifikat tal-mamudija biex it-tfal biex id-nannies ma jaħdux għalihom, ma fhimna xejn. Il-Knisja tirrinova ruħha meta tiġġedded fil-lejl tal-Eid u fiż-żmien tal-Eid imma l-iżjed fil-mamudija. L-aħħar kelma. Daw it-tfal jitamdu. U l-adulti jitamdu, naħseb bistu. Nek hawn adult li qed jitammed. Nek hawn qawwa kbira ta' adult li jitammed. Naħseb sar il-ħin, naħseb hux vera. Il-libsa l-bajda tal-mamudija, skużawni ħajkolli naġġel. Ma importax, tagħmel sa 5 minutes oħra, 5-10 minutes oħra tajjeb ta'. Le, u l-lesti, 5 minutes inkun lest. Għax sabiħ jekk nistaqsi. Għandek għandek il-libsa għattilkom li nintilef di l-ħaġa, din hija xi ħaġa żgħiża ħafna. Għandek għandek adult, l-unika darba li għammitt adult jiena kien Musulman. Anka tfal il-libsa tal-mamudija li jissem identità ġdida, l-identità tal-ut. Imbagħad it-tfal jindilku anke biż-żejt jew l-adulti. Dan huwa żejt fuq tal-griżma. Aħna ħafna drabi tlifna s-sens li aħna konsagrati. Aħna konsagrati dak il-ħin is-saċerdot jgħid inti profeta, saċerdot u sultan. Dik ma jgħidix biex iċċajda, qasna huwa iż-żejt li jinżel propju biex dak jerġa' jiġri biss fil-ħajja ta' bniedem jekk isir isqof. Imma fil-mamudija l-istess żejt li jikkonsagra r-ras tal-isqof jikkonsagra l-irjus tal-fidili kollha, il-moħħ. Imbagħad issir l-effeta, is-sinjal tas-salib fuq il-fomm u fuq il-widnejn għax in-nisrani veru jekk huwa konsagrat, allura Kristjan, għax il-kelma Kristu tfisser midluk, ħajkollu din il-qawwa li l-fidi tiġi mis-smigħ. U jekk ikollu l-fidi li tiġi mis-smigħ, ikun jista' wkoll jipproklama. Għax ħafna nies jipproklamaw minn moħħhom u mhux minn qalbhom il-fidi vera. Imbagħad tingħata id-dawl ta' Kristu. Ovvja meta jkun adult bħal huwa dan, bħal huwa David li qed taraw hawnhekk, dakinhar aħna nagħmlu 3 sagramenti flimkien. Il-Knisja, speċjalment primittiva, kienet tinsisti li s-sagramenti tal-inizjazzjoni jsiru f'daqqa. Jiġifieri il-mamudija, il-griżma u l-Ewkaristija. Aħna anke l-order bid-dinnilhom, jiġifieri hawnhekk għandu dan il-ġest profond. L-aħħar moment, il-liturġija tad-dawl fl-Easter insrani li għandu dan in-nar li jinbidel f'dawl. Nutaw kemm hu sabiħ il-ġest, ifmu li bdejna r-randam bl-irmiet. Normalment huwa n-nar li jinbidel f'irmiet, imma n-nisrani huwa l-irmiet li jinbidel f'dawl. Bħalma il-bniedem normalment jitwieled biex imut, in-nisrani imut biex jitwieled. U dan huma il-DNA tal-fidi tagħna. U allura l-ewwel għandna d-dawl, imbagħad għandna l-kelma, imbagħad għandna l-mamudija, imbagħad għandna iċ-ċelebrazzjoni tal-Eid, il-ikla tat-tieċ tal-ħaruf. Allura hawnhekk hija importanti ħafna li n-nies kollha jerċievu l-ilma tal-mamudija, il-poplu kollu jiċċelebra dan il-lejl li l-nies kollha u li s-sawma tinkiser ukoll billi tiġi ċċelebrata l-mejda tal-mulej. Il-mejda tal-mulej l-Ewkaristija li lilna ddaħħalna f'50 jum ta' festa. Jiġifieri jekk ir-randan huma 40 jum ta' preparazzjoni għall-Eid. L-Eid isir qisu springboard li lilna ddaħħalna f'50 jum ta' festa. Din ukoll jara rismu li ssiba f'xi komunità. Ġie laqqas 8 jiem tal-Eid ma niċċelebraw ta' wara. Imma l-50 jum ta' festa għax il-milja tal-Eid huwa l-Pentekoste, huwa spiritu li jiġi moti. U allura din l-Ewkaristija f'nofsa tafu l-qabel il-missierna nagħtu id-dawl tax-xema lill-missirijiet, dawn il-missirijiet waqt il-mamudija. Għax il-missier għandu rol importanti ħafna. Irid juri l-wiċċ tal-missier lil uliedu. U allura fil-lejl tal-Eid jew fil-ġurnata tal-Eid
nagħtu aħna wkoll id-dawl lill-missirijiet qabel ma ngħidu l-missierna. Għax huma biss l-ulied li jistgħu jduru lejn Alla u jgħidulu Abba. Ħafna drabi naħduhom for granted u aħna bil-mamudija l-ewwel insara it-talba tal-missierna ma kienu jgħiduha qatt qabel ma jitgħamdu. Għax dan huwa l-misteru tal-Ewkaristija li huwa l-qsim tal-ħobs li daħħalna f'din il-festa ta' Kristu li minn issa l-qudiem jekk taraw iż-żmien tal-Eid, forsi xi darba jkollna nagħmlu spjegazzjoni żmien tal-Eid liturġikament, iż-żmien tal-Eid huwa żmien tad-deriet. U Ġesu Kristu li ħin kollu jdaħħalna fi profondità ikbar, ifittex id-dixxipli ta' Emmaus, ifittex il-Tumas, ir-raj li ħin kollu jfittex l-oħrajn biex jikkonvinċihom bl-esperjenza tal-qawmin tiegħu Marija ta' Magdala, d-dixxipli ħdejn il-baħar tal-Galilija, jfittex il-Pawlu fit-triq ta' Damasku, ir-raj it-tajjeb, ir-rabaħat. Dawn huma importanti ħafna jien id-dil jintom il-frijej, għax aħna dak il-kustat li nidħlu. Il-ħajja nisranija mhijiex logħba, mhijiex devozzjoni, mhijiex xi sentiment jew mirakli. Il-ħajja nisranija hija spiritu ġdid li jagħti l-ħajja. U jekk għandna bżonn xi ħaġa, aħna għandna bżonn nidħlu f'din rebħa tal-ħaruf. Hekk propju f'dan iż-żmien tal-Eid li jdaħħalna propju f'dak li jgħid l-Apokalissi li hemm ġlieda. Imma din ġlieda hija diġà mirbuħa. In-nisrani huwa l-bniedem tal-Eid. U tafu kemm hi diffiċli għalina li għal sen oħra ma niċċelebrawx l-Eid hija xi ħaġa diffiċli ħafna qatt mesperjenzajniha f'ħajjitna kollha li għal sentej sħaħ il-poplu nisrani mhux ħajkollu din iċ-ċarċ. U allura forsi din l-ispjegazzjoni tagħtina ħafna biex aħna nidħlu iktar fil-mistagoġija tiegħu, nidħlu iktar fil-profondità. Għax jekk aħna daw is-sinjali jiena nibqa' ċassat kemm aħna kapaċi minn xi ħaġa vera sabiħa bħal misteru tal-Eid ma nħalluhiex tkun ċentrali, indaħlu affarijiet fil-ġenb u nagħmluhom ċentru, l-attenzjoni tittieħed x'imkien ieħor, li Kristu għamil l-imwiet għalina hija il-fulkru, il-ċentru, aħna qisu għandna Garigor. U l-Garigor dejjem ikollu ċentru li fuq jinbnew it-taraġġ kollha. U t-taraġġ kollha tal-ħajja nisranija u tal-pastorali iduru propju ma' dan iċ-ċentru, ma' dan in-nar, ma' da Kristu li jinżel fil-qiegħ biex jitella l-Adam. U nagħlaq da żewġ quotes. It-tnejn jogħġbuni ħafna lili. Bħalma x-xita tinżel mis-sema sal-qiegħ net tal-art. U minn hemm tagħti l-ħajja lill-eruq nixfa u huma jwardu, hekk ukoll Kristu Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, irid jidħol f'kull qalb li tinsab fid-dlam u fid-del tal-mewt u jagħti r-rigal tal-ħajja u tal-immortalità. U din hija quotation oħra mill-isbaħ tal-qaddisin tal-Knisja tal-bidu San Makarju. Meta tisma' li l-mulej ħeles l-erwieħ ta' dawk li kienu fid-dlam, meta niżel fl-art l-imwiet u wetta opra meraviljuża bid-dawl tal-kelma tiegħu, taħsibx li din hija ġrajja hija l-bot minnek. Għax il-mulej irrid ukoll jinżel fil-qiegħ ta' qalbek bir-rebħa tiegħu u jbiddel il-qalb tal-ġebel tiegħek billi jkisser il-ktajjen li jżommuk il-sir u jiftaħ il-qabar ta' ruħek. Għax bħalma x-xemx li hi maħluqa tippenetra kull fejn tidħol bid-dawl tagħha sa fil-ħofor ta' sriep moħbija l-art u sal-għerien tal-iljuni hekk Kristu Ġesu jinżel fil-qiegħ u jtella l-dawk kollha mid-dlamijiet tal-mewt. Amen. Jindaxtaqt naqsam magħkom biex aħna jkollna tikka iktar profondità f'misteru li jiġi ċelebrat biss mhux fuq il-ħsieb imma jintużaw is-sensi kollha, ir-riħa, l-inċens, il-fwieħa, l-fjuri, is-smieħ, il-kant, it-tejst, l-Ewkaristija, il-ġisem niżlu għall-kubtejna nqomu bil-wifqa, nintuża s-sensi kollha biex aħna nitlu f'misteru li huwa ħafna iktar lil mis-sensi tagħna. Ħalli bekk għalina dan ikun rehearsal ta' vera biex in-nisrani ma jibżax mill-mewt, imma ikollu fih iż-żerrija tal-ħajja ta' dejjem.
Grazzi Father Martin, ta' dak li samt magħna. Żgur li tajtna x'no modu, verament jekk iż-żazax tagħna nippreparawhom issa lejt li jmiss l-liturġija. Xi mistoqsijiet kien hawn persuna diġà saqsit xi ħaġa, Father. Daniela Bord saqsit fir-ritratt ta' Żjud hemm xi raġuni għala wieħed huwa iktar memli minn l-ieħor? Le ta' għax daqshekk badilna l-isqof. Forsi hawn xi ħadd jixtieq jisaqsim x'mistoqsija. Iva, mela. Slim Father Martin, mingħand Michael Cilia de Bono. U grazzi. Jidher li l-palm il-ħasil tas-saqaj l-Ewkaristija, il-ħasil tas-saqajn eċetera, kollha jidhru fl-iskrittura. Però jidher li l-blandum ma jissemmix. Għandna xi ħielta minn fejn żvolġiet is-simbolu tal-blandum? Jissemma ħafna fl-Esodu. Il-poplu ta' Alla fl-Esodu kien jimxi wara l-kolonna tan-nar. Jiġifieri liturġikament is-simbolu tal-blandum ifmu li meta kienu jiċċelebraw fl-antikità ma kien hemmx dawl, jiġifieri x-xema kellha importanza kbira. Ġifieri ma kienx biss tintuża biex tkun simbolu, ma kienet tintuża biex wieħed ikun jista' jara. Imma is-sens profond tal-blandun dejjem ġi mis-sens ta' Iżrael li kien miexi wara d-dawl bil-lejl waqt li miexi l-mixja mid-deżert għall-Arti Mweda. U allura n-nisrani fatwa simbolu mill-iktar sabiħ, n-nisrani miexi wara dan il-blandun biex jidħol fl-Arti Mweda, wara kien jitpoġġa fuq Ġesu jgħidilna titqis li Ġesu li ħin kollu jgħid li huwa d-dawl tad-dinja, jiġifieri f'ħafna mill-ikoni fejn Ġesu jidher bħala bil-ktieb miftuħ, normalment fih ikun hemm ego eimi ħofos li jien id-dawl tad-dinja u l-ewwel insara li jom kien importanti ħafna d-dawl. Jiġifieri kifet huwa is-simbolu tad-dawl huwa xi ħaġa fl-antropoloġija hija f'kull kultura. Jiġifieri l-bniedem meta skopra n-nar, imma lina għandu qawwa ikbar. In-nar isħana, idewweb, idawwal, jaħraq il-ħażin. In-nar bħall-ilma għalhekk huma kollha simbolu tal-Ispirtu, dejjem għandhom is-simbolu li jirdu xi ħaġa imma mbagħad joħolqu xi ħaġa ġdida. Mela, kellna mistoqsija oħra minn Godfrey Xikluna, meta semmit minn ponot tal-Battisteru għal liema tmien tiem jirreferu. Ma jeżistix it-tmien jum fil-istorja, imma huwa jum li nsejħulu huwa jum tal-parużija. Ġifieri Ġesu Kristu ma laqa mill-imwiet għalina li nemmnu huwa jum ieħor. Huwa l-jum eskatoloġiku, għal-jum kif ħanaqbad ngħid, daqsxejn diffiċli din mistoqsija, imma l-ewwel insara, ma l-ewwel fehmu li barra l-istorja li hija ta' seba' hemm xi ħaġa oħra iktar profonda li aħna din l-istorja meta tispiċċa għan-nisrani ħatibda storja oħra u dik l-istorja l-bidu tagħha hija l-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet. U għalina allura għandu sens qawwi jekk Alla tagħna jaħdem fl-istorja, allura aħna dejjem għandna storja ġdida. U l-ewwel insara din kienet xi ħaġa li bnew biha ħafna affarijiet. It-tmien ponot, ġifieri, ebda mis-salib ta' Malta l-argument tal-kavallieri, magħmul fuq tmien ponot, ġifieri kien jintuża ħafna bħala simbolu għax huma l-beatitudnijiet ukoll huma tminja, eccetera. Imma hija xi ħaġa li hija beyond us, meta nitkellmu fuq it-tmien jum, qed nitkellmu fuq dak il-jum mingħajr tmiem. Jekk il-jiem kollha għandhom it-tmiem, dan huwa jum ta' bla tmiem. Għandna mistoqsija oħra. Since we can't celebrate the liturgy all together this year, is there something which can be done to help our young people still live the spirit of the Triduum, the spirit of Easter? Ħafna li jista' jsir. Ovvja, jiena di opinjoni personali sewwa, ġifieri ma nafx hekk kienx korrett jew le, ma I'm very strong about it. Jiena ma nħoss li liturġija tista' tiġi ċċelebrata bil-mezzi tal-komunikazzjoni. Jaqbad niddaħ meta nara l-Buddistana fil-mezzi tal-komunikazzjoni. Nistgħu nagħmlu affarijiet oħra, di bħall-ikel, nistgħu niklu ma nafx intom, imma nistgħu nieklu flimkien minn fuq il-Zoom, ma nafx hekk tistgħu, x'jiena ma nigolx minn fuq iż-Zoom, irrid li kelda vera. Fis-sens, nistgħu nitkellmu fuq iż-Zoom, nistgħu nużaw il-mezzi tal-komunikazzjoni biex nidħlu fiktar profondità, imma ġifieri jiena nemmen ħafna fiha din il-ħaġa, ġifieri
Mbagħad jekk ħassir liturġija fuq it-television għal-inqas tkun sura ġifieri għax hemm min anke l-kamera tkun rasa l-isfel u l-qassis ikom xi nuċċalijiet u b'simboli oħra li m'għandhomx jaqsmu xejn mal-liturġija. Ġifieri anke jekk ħassir fuq mezzi tal-komunikazzjoni għax nifhem li hawn nies imma speċjalment iż-żgħażagħ hemm ħafna mezzi oħra li nistgħu nużaw. Ovvja nothing beats the liturgy imma m'għandniex kontroll fuqha. Ġifieri imma anke spjegazzjoni tal-liturġija kif qed waqt li kont qed nispjega jien nemmen ħafna u esperjenzajt għal dawn is-snin għax ħdimt ħafna ma' żgħażagħ, ġifieri il-liturġija qisha kalamita l-importanti li tkun kemm jista' jkun flimkien. Hekk għandna gruppi ta' żgħażagħ imbagħad inti trid tagħmel supplement, trid tispjega, trid tagħmel momenti wara bejniethom fi gruppi żgħar, jekk ħadd tħalliha biss il-liturġija waħedha għal ħafna ma tkunx biżżejjed, imma jekk ħadd tkun supplementata kif qed eżempju aħna ħames ix-xirka iż-żgħażagħ ġieli jagħmlu ħasil ta' riġlej bejniethom fi gruppi żgħar għax jafu xulxin. Jew jien naf il-ġimgħa jmorru jżuru xi ħadd. Jien naf ġieli s-sibt eżempju aħna s-sibt filgħodu ma tkellimx nagħmlu liturġija ma' Marija, missija ta' Marija, ma tkellimx fuqha ma kenniex il-ħin, imma ħafna drabi nippruvaw nibagħtuhom meta konna nħossu l-vokazzjonijiet konna mmorru fuq l-oqbra. Għax dakinhar kemm ħaġa sabiħa tiftakar li l-mejtin ukoll ħajqumu, u speċjalment meta n-nies ħafna żgħażagħ qatt ma jkunu marru ċimiterju, ġieli morna ċ-ċimiterju u morna eżempju fil-kripta tal-Patrijiet u nitolbu għall-mejtin biex ikun hemm link. L-liturġija għandha bżonn ikollha link mar-realtà u anke tkun spjegata. Ġifieri jiena nemmen jekk ma tkun spjegati s-sens liturġiku u spjegati b'mod spirituali, mhux b'mod ġast tekniku qed tifhem, ġifieri u allura dis-sena forsi għandna tikka privileġġ li nistgħu nispjegaw naqra iżjed, qed tifhem anke nagħtu resources. Ma nafx fejn nivvintaw kollox aħna, hemm ħafna resources li bniedem jgħinu. Father, għandna żewġ mistoqsijiet minn żewġ persuni imma ishom simili ħanajdhomlok flimkien mingħand Matthew Gawci u Marija Kakija. Grazzi Father Martin, x'taħseb li jeħtieġ biex fil-knejjes tagħna jkollna ċelebrazzjoni tal-liturġija dejjem iktar ħajja. Grazzi, u l-mistoqsija l-oħra hija jidher li sfortunatament f'Malta tlifna ħafna miżbuħija tal-liturġija ta' dan il-ġranet. Kif nistgħu bħala Knisja f'Malta nerġgħu niskopru s-simboliżmu u l-attwalità tal-liturġija? Kemm għandek ħin? Għax din m'għandix answer, din hija komplikata ħafna din l-answer, ġifieri u naħseb ħadd ma jista' jkollu answer għax fl-ambjenti tal-parroċċi huma vera komplikati l-affarijiet, jiġifieri żgur ikun xi ħaġa ta' ardità jekk imur xi ħadd u jgħid isma' neħu kollox ħagħmlu xi differenti għax hemm tradizzjonijiet, hemm affarijiet, imma jekk hemm xi ħaġa li għandha bżonn ikun hemm hija li jkun hemm ċentru. Ma jistax ikun hemm elf ħaġa, ġifieri il-liturġija għandha bżonn rinnovament kbir f'pajjiżna. Ġifieri ma nafx huwa feeling qawwi tiegħi, ma kull darba li mmur x'imkien, ġifieri ibda mill-kantu. Ħanieħdu eżempju wieħed il-kantu, ġifieri dan inna nkantaw ħenna lina minn qabel ma twilet Adam qisu fis-sens tidħol fil-knejjes Madonna issa weħlet CD ġifieri u baqgħet imwaħla fil-laqqas il-kant bażiku la salmi ġifieri jekk hemm xi ħaġa li għandha bżonn rinnovament ħanibdew mill-ewwel ħaġa li hija sempliċi suppost hija il-kant fil-liturġija ġifieri kif qed immaġina daw il-misteri għalhekk hemm differenza bejn ritwaliżmu u liturġija. Jiena dejjem inħoss li Ġesu kellu fobija għar-ritwali u għall-ħwejjeġ u għall-affarijiet. U aħna ħafna drabi l-liturġija bil-mod il-mod anke l-kelma u għalhekk fil-bidu provajt nispjega x'qed nifhem b'liturġija. Għax jekk titkellem fuq liturġija tista' tifhem ħafna affarijiet min moħħu fil-bitzilla u min moħħu fil-gandlieri u min moħħu ma nkunx qed niftehmu. Qed nużaw termini li ġifieri u jiena nemmen li r-rinnovament isir fi gruppi żgħar mhux f'xi ħaġa kbira. Huwa diffiċli jekk ikun hemm gruppi żgħar li jingħaqdu flimkien id-differenza tkun tinħass ħafna. Ġifieri u forsi l-grazzja li għandna anke ma' dan iż-żmien li
ma jkollokx il-grupp il-kbar, ġifieri imma hija komplikata dik il-mistoqsija, ġifieri x-xewqa tiegħi għax il-liturġija hija dejjem frott ta' komunità, jekk m'għandniex komunitajiet fil-parroċċi jista' jkun hemm l-aqwa liturġisti ma jirnexxilekx. Il-liturġija mhijiex teknika li titgħallem, imma hija esperjenza. Il-teknika hija importanti. Ġifieri jien ma nafx impinġi, naħseb nista' nitgħallem it-teknika ta' tpinġija, imma qabel ma jkolli namra għat tpinġija mhux ħajnexxi impinġi. U liturġija hija l-istess jisa arti qed tifhem, hija importanti li wieħed ikollu l-ABC, imma tittinbena ma' esperjenza ta' fidi, mhux reliġjożità. U tittinbena ma' esperjenza li hija l-komunjoni. Liturġija tagħmel sens kbir f'komunjoni. Thank you, Father Martin. Mhux se nagħmlu mistoqsijiet oħra, ma daħlux imma għax wasalna żgħat fil-ħin. Grazzi ta' dak li qsamt magħna, nispera li ħallit xi ħaġa mqarma kull persuna jien miegħi żgur ħallejt ħafna, Father. Ħafna x'nixtar u ħafna x'nirrifletti kif nista' ngħin żgħażagħ oħra jidħlu verament dil-mixja flimkien. Grazzi. Nirringrazzjawkom tal-li naqadtu magħna d-tieni serje ta' Ripple. Fil-ġimgħat li ġejjin ħankunu qed naħabbru t-tielet serje ta' Ripple, se nkunu qed niddiskutu il-kultura taż-żgħażagħ fejn jidħol gaming, fejn jidħol social media u anke is-psychology taż-żgħażagħ. Ħajsiru fuq żewġ sessions ukoll minn diversi persuni imma nagħtukom iktar informazzjoni via social media. Grazzi kulħadd, grazzi tal-inqattu magħna u narawkom darb'oħra. Thank you. God bless.